Son that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Rivelazzjoni kapitlu 5 vers 1. U rajt fit il-lemenija ta' dak li kien qiegħed fuq it-tron ktieb miktub minn ġewwa u minn wara, is-siġillat b7 siġilli. U rajt anġlu qawwi li kien jgħajjad bil-ħenoli min jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jikser is-siġilli tiegħu. U laħat fis-sema u la fl-art u lanqas taħt l-art ma seta' jiftaħ il-ktieb u lanqas ħares lejh. U bkejt ħafna għax ma nstab ħadd li jistħoqlu jiftaħ u jaqra l-ktieb u lanqas ħares lejh. U wieħed mix-xjugħ qalli la tibkix, ara, l-iljun ta' tribu ta' Ġuda, ir-rimja ta' David rebaħ biex jiftaħ il-ktieb u jikser is-7 siġilli tiegħu. U ħarist wara. Bejn it-tron u l-4 kreaturi ħajjin u fost ix-xjuħ kien hemm wieqaf ħaruf qisu maqtul li kellu 7 qrun u 7 għajnejn li huma s-7 spirti tal-Alla mibgħutin fl-art kollha. U ġie u ħal ktieb mill-minit il-lemenija ta' dak li kien qiegħed fuq it-tron. U meta ħal-ktieb l-4 kreaturi ħajjin u l-24 xieħ nxteħtu quddiem il-ħaruf, kull wieħed minnhom kellu ċetri u bwieqi tad-deb mimlin bil-fwejjaħ li huma t-talb tal-qaddisin. U għannewanja ġdida bil-qalu inti stħoqlok tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax int kont maqtul u fdejtna l-Alla b'demmek minn kull tribu u l-sien u poplu u ġens. U għamiltna għal-Alla tagħna slaten u qassisin u aħna nsaltnu fuq l-art. U rajtu smajt leħen ta' ħafna anġli madwar it-tron u l-bejjem u xjuħ u l-att tagħhom kien 10,000 għal 10,000 darba u eluf ta' eluf. U kienu jgħidu bl-ħen qawwi jistħoqlu l-ħaruf li nqatel biex jieħu s-seta u l-għana u l-għarf u l-qawwa u l-ġieħ u l-glorja u l-barka. U kull kreatura li hemm fis-sema u fuq l-art u taħt l-art li hemm fil-baħar u kull men fihom smajthom jgħidu barka u ġieħ u glorja u seta lil dak li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf għal dejjem ta' dejjem. U l-4 kreaturi ħajjin wieġbu Amen. U l-24 xieħ nxteħtu u qiemu lil dak li hu ħaj għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kollu taqra l-iskrittura mqazzam minn 10 sa 10, tinduna kif Alla joħodna minn eternità sa eternità u jiżvolġi qudiemna jippreżentana qudiema panorama sħiħa tal-ħsieb tiegħu, tal-pjan tiegħu. Is-sors ta' kull ħaġa u Alla. Il-mezz ta' kull ħaġa u Alla. It-tmiem ta' kull ħaġa u Alla. U Alla qiegħed jistedinna biex nitlu f'din l-esibizzjoni u nammiraw il-ġmiel tiegħu, nammiraw il-żbuħija tal-karattru tiegħu, kif huwa żvelaħ, kif huwa urrieħ lilna li fl-aħħar mill-aħħar aħna maħluqin fuq ix-xbija tiegħu biex nkunu kapaċi nirrispondu, nkunu kapaċi nwieġbu, nkunu kapaċi wkoll nagħtuh qima raġunevoli hekk kif aħna il-kuxjenza tagħna, il-moħħ tagħna, l-intelliġenza tagħna nirreaġixxu għal din il-panorama sabiħa li Alla firex qudiemna. Ovvjament, meta konna mitlufa, allura konna omja, kemm dak il-velu qudiem għajnejna, illi ir-realtà ma konniex narawha kif ta' bil-ħaj. Issa Alla qed jikkorreġi l-vista tagħna. Bħalli kieku libsinna nuċċali, illi issa nibdew naraw ħafna aktar ċar. Okej, forsi m'aħniex naraw eżattament kif għandu jkun. Imma bdejna ħejdu fuq rotta ġdida, Alla dawwarna fuq direzzjoni oħra sabiex nkun kapaċi nwieġbu għal din il-manifestazzjoni tremenda tal-glorja tiegħu. U dan huwa s-suġġett tagħna llum, il-glorja
ta' Alla. Gloria kelma mill-Latin aħna sempliċement nużaw gloria. Mis-sirietna kun jużaw is-sebħ ta' Alla, is-sebħ. Illi Alla qiegħed isebbaħ li hu nnifsu, qiegħed jippreżentu lil nnifsu fil-ġmiel tal-karattru tiegħu. Ovvjament il-kelma ebrajka l-glorja u naġġel ngħid illi l-kelma glorja fil-Bibja hija waħda mill-kliem l-aktar użati. Tiltaqa' magħha kontinwament, jekk inti tagħti każ, ħin kollu l-glorja tagħna, l-glorja tal-Mulej. Il-kelma ebrajka hija l-kelma kabbod li tfisser peace jew tol. Mela għandek xi ħaġa li hija sostanzjali, għandek xi ħaġa li tiswa, li hija prezzjuża, l-glorja tal-mhix sempliċement suġġett periferali, imma ħajdu hekk hija mifruxa mal-rivelazzjoni kollha tal-Alla. Kull ma Alla qal permezz tal-profeti tiegħu, permezz tal-ħolqien, permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Qalu appuntu biex aħna nsiru aktar konxi u nirrispondu aktar pożittiv għal dan il-toqol tiegħu. In-nota għandek rixa tonfilha u mixejn. Imma meta għandek ħajdu hekk blata, għandek it-toqol. Il-kelma Griega hija doxa li tfisser opinjoni. Forsi għaxan differenti, però ħajdu hekk turina stess realtà minn angolu ieħor, doxa, opinjoni, u allura opinjoni tajba, unur, ġieħ. Tinnotaw kif fit-talb tagħna aħna nippruvaw nimmultiplikaw kelma fuq kelma. Irrodulek ħaj Mulej u natuk ġieħ u glorja u seb. L-istess bħalma nisimgħu l-anġel fis-smawiet fil-qari ta' dalgħodu jagħmlu illi Alla nirrikonoxxu illi ħaqqu illi aħna natuh il-ġieħ, l-unur, f'kelma waħda ir-reputazzjoni tajba. Qabdu għad l-idea. Meta aħna nigglorifikaw il-Alla, qegħdin natuh reputazzjoni tajba. Ir-reputazzjoni tiegħu hija tajba, minn dejjem hija tajba. Però f'għajnejn ħafna nies u fil-moħħ fil-ħsieb ta' ħafna nies ir-reputazzjoni tal-Alla jaslu biex jikkritikawh, jaslu biex anke iwarbuh, anke ma jemnux fih, ovvjament huma omja għall glorja ta' Alla. Ħanimxu mela f'dawn il-passi kbar li tippreżentana l-Iskrittura. L-Iskrittura ovvjament tiftaħ b'dikjarazzjoni qawwija. Meta tgħidilna fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Għaliex? Fil-bidu Alla oġbu joħloq l-univers fil-vastezza, fil-kobor, fil-misteru kollu tiegħu. Fil-misteru kollu tiegħu. Alla ħalaq is-sema u l-art. L-art bil-varjetà ta' ħajja veġetali, tal-annimali, tal-bejjem, il-bniedem ukoll bħal kruna ta' Alla. Il-Bibja ma tħallina f'ebda dubju għalfejn Alla ħalaq. Denju int is-sit u Alla tagħna. Li tirċievi l-glorja u l-unur u s-seta għax int ħlaqt il-ħwejġ kollha. U minħabba r-rida tiegħek inħolqu u jeżistu. Alla mela ħalaq sabiex jirċievi glorja minn dak l-istess univers, minn dak l-istess kosmos. U bir-raġun, is-Salm numru 19 jgħidilna is-smawiet ix'għandru l-glorja ta' Alla. Għalkemm ix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb m'għandhomx leħen bħal tagħna, l-istess preżenza tagħhom, l-istess kobor tagħhom fis-smawiet, fil-korsa tagħhom jiddeskrivilek kif ix-xemx titla fil-għodu u bħala arus mħejja l-arusa tiegħu. Għandek din l-esibizzjoni, din wirja kontinwa u fidila tal-glorja għalfejn ħalaq Alla biex jirċievi glorja. Biex kull ma hu jirrispondi għalih. Ovvjament, naraw kif fit-Testament il-qadim Alla kompla jitkellem minħabba d-dnub, issa d-dnub li daħal biex ħajdu hekk bħal dak iż-żrar fil-magna qed jagħmel il-ħsara. Tajjeb imma Alla jkompli juri u jimmanifesta il-preżenza tiegħu. U r-rieda tajba tiegħu lil bnedmin. Bagħat il-profeti tagħna l-Iskrittura, finalment fil-milja taż-żmien u nnifsu ġie u għammar fostna. Dik li aħna nsejħula l-inkarnazzjoni. Hawnhekk ħanejdu għandna
parti sostanzjali tal-fidi tagħna. Meta aħna ngħidu li Alla liben sar bniedem bħalna. Sar bniedem bħalna. Għalfejn l-inkarnazzjoni? Tiftakru l-ġrajja kif jirrakkunta Luqa illi Marija waslet biex teħles u weldet l-ewwel tifel tagħha fis-qiegħed u medditu fil-maxtura u kien hemm xi rajja fil-fleli jiraw l-imrieħel tagħhom dik il-ħajja monotona s-sot u fid-daqqa u l-ħin jidher l-anġlu mal-anġlu illi ħabbrilhom it-twelid tal-Messija. Jidru anġlu multitudni ġema kbira tal-armata tas-sema. Tfaħħal l-Alla u tgħid li bħala tweġiba għal fatt li issa Alla nnifsu huwa Emmanuel, Alla magħna, kif jirrispondu l-anġli? Gloria l-Alla, Gloria in excelsis Deo. Qed jarfu illi il-fatt illi Ġesu sar bniedem bħalna di tiglorifika lill-Alla. Kif fissirna Ġwanni l-Alla ħadd ma rah f'xi żmien, imma l-uniku ibn il-waħdini li hu fih dan il-missier huwa għarrafulna. Wara meta Ġesu ġie f'ostna ġie biex jurina l-glorja tiegħu. Ġwanni jgħid wara li jagħmel l-ilma bida l-ilma f'inbit jgħid li aħna rajna l-glorja tiegħu. U d-dixxipli tiegħu għamlu fih. Kull darba meta titjunja għal din l-idea fantastika, din l-idea maġġura fil-Bibja, illi kull ma jsir qed isir għal glorja ta' Alla. Glorja l-Alla fl-ogħla mkejjen u stiem fuq l-art fost il-bnedmin tal-oġba tiegħu. Nafu li mela Kristu ġie u kiber ħareġ jgħallem u finalment il-tmiem l-iskop fl-aħħar mill-aħħar. Il-għala kellu jsir bniedem kien wieħed biex jista' jagħmel tpattija kompluta, tpattija effettiva għad-nubiet. Biex it-tfixkil li kien hemm bejna u bejn Alla jitneħħa darba għal dejjem u sammar il-ħtijiet tagħna fuq is-salib appuntu biex aħna nkun nistgħu nersqu Alla jilqa' lilna l-koll. Jilqana fuq il-mert ta' Kristu. Allura il-mewt ta' Kristu seħħet ukoll aħna ħafna drabi ngħidu u 99% ngħidu għas-salvazzjoni tagħna. Bid-darba veru. Imma l-ewwel qabel xejn seħħet għall-glorja t'Alla. Biex Alla juri li d-dnub ma jagħmlux, id-dnub jikkastigah, imma flok ma jikkastigah fil-persuna li dimbet, bħal huma fin-nies illi se jintilfu fl-infern, Alla kastigah fih innifsu. U dak huwa l-Vanġelu fl-aħħar mill-aħħar. Pawlu lil-Galatin fil-bidu tal-ittra tiegħu kitbilhom il-grazzja u s-slim lilkom mingħand Alla missierna u s-sit Ġesu Kristu li talu nnifsu għal dubietna sabiex jeħlisna miż-żmien preżenti u ħażin skont ir-rieda ta' Alla u missierna li lilu tingħata l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Dawn l-osservazzjonijiet aħna ma nagħtux kasom. Imma jekk ma nagħtux kasom inkunu qegħdin inweġġgħu lil nafusna. Inkunu qegħdin il-perspettiva tagħna, il-viżjoni tagħna ħatkun mawġa, ħatkun bla stigmatiżmu bħalli kieku. Mhix ħatkun viżjoni korretta. L-ewwel qabel xejn Kristu twieled u Kristu miet għal glorja t'Alla. U appuntu għax Alla huwa glorjuż u għax Alla huwa irid li jkollu fama tajba fostna, narfu wkoll dik dak is-sakrifiċċju tas-salib seħħ iva għal fidwa tagħna biex Alla jqarribna lejh. Kristu kif tafu sewwa wara li qam minn bell-imwiet kien molli fuq il-lemenija tal-missier, kien irċivut mill-qoħ lura fis-smewwiet. Pawlu fil-Filippin 2 jgħid li Alla għalhekk wara li jumilja li nnifsu saru obbedjenti sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Alla għalhekk eżaltah u taħ l-isem li fuq kull isem biex għall-isem ta' Ġesu tiltawa kull irkoppa taħleq fis-sema, fl-art u taħt l-art u kull insin jistqar li Ġesu huwa Jahwe, huwa s-sit, huwa Kurjos, huwa s-suprem, huwa l-bidu t-tmiem ta' kollox. U kif tkompli s-sentenza?
għal glorja tal-Alla l-Missier. Edin tindunaw mela l-istorja tal-fidwa tagħna mill-bidu sa tmiem dejjem huwa aċċentwat, huwa enfasizzat li kull ma qed isir għal glorja ta' Alla l-Missier. Filippin 2 vers 11. Appuntu, Kristu qabel ma talla lura fis-smawiet, li d-disċipli tiegħu li hu kien ħarreġ trenja, allura issa morru fid-dinja kollha biex għandru l-Vanġelu. U llum għadna b'dan l-istess mandat, il-kol kemm aħna, dak li aħna rċivejna, dak li ħadd ieħor waslinna f'idnejna. U l-Ispiritu Santu konvinċina li d-dini għal-verità tal-Alla. U aħna emminna l-Vanġelu. U aħna salvati appuntu permezz ta' din il-bxara tajba, aħna nħossu l-obbligu u d-dmir u l-privileġġ li aħna inxandru l-Vanġelu lil ħaddieħor. Il-misterju, isaħlu l-Apostolu Pawlu ħafna drab, il-misterju kif Alla żvela lin-nifsu f'Ġesu Kristu, dak il-misterju miżmum sigriet għal żminijiet twal moddija, imissa huwa manifestat u amuri. U permezz tal-Iskrittura, skont il-kmand tal-Etern, issa huwa marraf lill-ġnus kollha. Allora, Alla għandu dal-programm, aħna involuti fih, ħaddiema flimkien miegħu, xi ħaġa tal-għaġeb. Biex Alla jarraf lill-ġnus kollha. Suwed, sofor, bojot, f'kull żmien, f'kull ġenerazzjoni, ħalli dawn in-nies bħalna jaslu għall-ubbidjenza tal-fidi. Ma jkunx sempliċement messaġġ li semawh u ma ħalla ebda impatt, imma li jirrispondu għal dan messaġġ. Jaslu għall-ubbidjenza tal-fidi li l-Alla waħdu għarf permezz ta' Ġesu Kristu tkun il-glorja għal dejjem ta' dejjem. Għanna programm, ejjew ma nħarsux sempliċement sa xiber mneħirna bil-programm ċkejken tagħna bħala le, dan huwa proġett universali. Alla pjanaħ, Alla wetqu, Alla qed jissorveljaħ permezz tal-Ispiritu Santu u permezz tal-istess Spiritu Santu qed għawina biex aħna inxandru l-Vanġelu ħalli nies jgħidu wow, Alla ta' bilħaq u Alla ta' mħabba. Alla taħnina li ma bħala. Ma frankax l-istess ibnu ma taħ għalina l-koll. U għallura miegħu jagħtina b'xejn u jgħid kollha. Il-Bibel jirrispondi għal din rivelazzjoni tal-Alla u jagħtih il-glorja. U jgħid ta' bilħaq Alla ħaqqu kull unur, u kull ġieħ, u kull opinjoni tajba, u kull reputazzjoni tajba. Appuntu meta aħna nirrispondu għal Vanġelu, insalvaw. Qabel fi stat ta' kundanna, immissa għal dawk ma fi Kristu Ġesu m'hemm ebda kundanna. Dinha il-differenza bażika, wieħed li jemmen il-Vanġelu għalih m'hemm ebda kundanna bħalma qal Ġesu tassew ngħidilkom. Min jemmen fija, min jisma' kelmti u jemmen f'dak li bagħatni, għandu l-ħajta dejjem u ma jiġix għal kundanna, iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Meta nitkellmu dwar is-salvazzjoni tagħna, Alla qiegħed jiġbor għalih poplu li hu tiegħu. Poplu partikolari tiegħu li jinaraf li tiegħu, mhux biss bil-ħolqien. Alla għandu jippossidi kollox. L-10,000 baqra fuq il-muntanja, il-popli, il-popolazzjoni kollha tad-dinja, kollox hu tiegħu. Imma Alla issa qed jifforma ħolqien ġdid. Il-Knisja, in-nies mifdija tiegħu. Jiena nkun Alla tagħhom u ma jkunu l-poplu tiegħi. Dan huwa l-pjan tal-Alla. Aħna tħallna jew aħjar iddaħħalna f'dan il-pjan tal-Alla. U l-pjan tal-Alla mill-antik ħana nikkwota minn Iżajja 43 sal-ġurnata tal-lum ma nbidilx. Jekk Alla fil-antik kellu l-poplu Iżraelita għalfejn għażilhom, għalfejn sejħilhom, għalfejn fdihom l-Eġittu ħariġhom, daħħalhom fl-arti mweda, batilhom il-profeti ħaħsiebhom, ħabbhom. Għaliex? Il-kull wieħed jissemma bismi jiena ħlaqtu għall-glorja tiegħu, għall-glorja tiegħi. Jien sawwartu, iva jien għamiltu. Dak kollha li semmew bisem il-mulej u aħna Kristjani. Jiġifieri nappartinu għal Kristu. Aħna tixxipi tiegħu, nissemmew bismu. Jiena ħlaqthom għall-glorja tiegħi. U l-istess ħaġa għadu sal-lum għaliex is-salvazzjoni meta l-Apostolu Pawlu
kellu l-ħin illi jirrifletti sewwa fuq dal-intervent stupend ta' Alla favur tagħna. U kiteb littra l-Efesin, waħda mill-ftit it-tri jekk mhux l-unika waħda illi kitiba mhux biex jirrispondi għal xi problema jew xi ereżija li kienet inqalat. Imma Efesin hija miktuba meditazzjoni bi spiritu ta' talb, bi spiritu ta' tifħir l-Alla. U fil-bidu tagħha l-Apostol Pawli jgħid aħna li jittamajna l-ewwel fi Kristu inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Għalfejn Alla wassalna biex nittamaw fi Kristu, biex nersqu biex nindmu għat-tifħir tal-glorja tiegħu. U intom ukoll inklużi fih. Wara li smajtu l-kelma tal-verità, l-Evanġel tas-salvazzjoni tagħkom, ma li ammintu kontu siġillati fih bi spiritu mqaddes tal-weda, li hu l-kapparra tal-wirt tagħna u għall-garanzija li Alla ħajdaħħalna fil-wirt ta' tiegħu fil-ġenna. Sal-fidwa sħiħa tal-possediment Alla għat-tifħir tal-glorja tiegħu fit-tliet versi. Fl-istess nifs Pawli jirrepeti l-istess idea darbtejn biżgur aħna naqbduha. Da kollu kull ma qed isir fis-salvazzjoni tagħna għat-tifħir tal-glorja tiegħu. U Alla qed jitrenjana qed iħarriġna minn issa biex nitalmu nfaħruh. Għaliex is-sillabu tal-ġenna daku l-għaxqa tal-qaddisin, il-meravilja tal-ġenna hi illi hemmhekk ir-rieda tal-Alla isseħħ kontinwament, isseħħ mill-qalb, isseħħ ħin kollu, isseħħ volontarjament. U dik hija l-ġenna. Meta l-Alla ngħidulu int Alla, int għamiltna, mhux aħna għamilna lil nfusna, aħna n-nax tal-mera tiegħek, aħna l-poplu tiegħek. Iva, kull ma qed isir fis-salvazzjoni għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Aktar tard meta Pawlu kiteb l-ittwal teżi tiegħu ħajdu hekk fuq is-salvazzjoni li hija ir-Rumani, l-ittwal dissertazzjoni tiegħu meta spjega fid-dettall is-salvazzjoni. Xi wasal biex jispiċċa il-ħsibijiet tiegħu qed jirrifletti kemm hu kbir Alla biex wasal biex minn umanità imwaqqa fid-dnub, umanità illi hija taħt il-ġudizzju u l-kundanna tal-Alla. Alla sab mezz fi Kristu Ġesu illi provdi fidwa biex bija aħna nkunu ġustifikati biex Alla jkun jista' ikun ġust u fl-istess ħin jiġġustifika lil min jemmen f'Ġesu. Mela allura aħna issa għandna l-paċi ma' Alla, m'hemm ebda kundanna, m'hemm ebda separazzjoni għalina minn ma' Alla. Dan l-affarijiet kollha Pawlu iġeluh fl-aħħar mill-aħħar biex jgħid l-fond tal-għana. Kemm hu rikk Alla tal-erf kif ukoll tat-tarif tal-Alla. Kemm huma inskrutabbli l-ġudizzji tiegħu, il-modijiet tal-Alla li ma nistgħux narfuhom kompletament. Nistgħu nibdew biex nifhmu xi ħaġa żgħira. Kemm huma inskrutabbli l-ġudizzji tiegħu u intraċċabbli triqat tiegħu kif u x'fatta, kif wasal biex fassal dan il-pjan u jekk joġobkom huwa pjan mill-eternità. Tibqa' mbella, tibqa' mutat, tibqa' bla diskors. Illi Alla għamel da kollu. U allura min qattaħ min qabel biex li jkun irrikompensjat, min qatt sar il-konsulier tiegħu palli kieku biex nagħlmu xi ħaġa u intuħ xi parir l-Alla. Għax minnu u permezz tiegħu bieħ u mal-weġ kollha. Lilu il-glorja għal dejjem. Amen. Pawlu jagħlaq l-Evanġelju tiegħu billi jagħti glorja lill-Alla. U mbagħad ovvjament tibda s-sezzjoni, l-aħħar sezzjoni tar-Rumani, kapitlu 12 sa 15. Pawlu jgħidin issa fġieħ il-ħnina tal-Alla. Spjegajtilkom x'inhi ħnija tal-Alla. Issa rrispondu għalija billi tippreżentaw li konfuskom bħala sakrifiċċju ħaj l-Alla. Iva, meta aħna insalvaw nitlu fil-modija illi nibdew nagħtu glorja l-Alla, nibdew nirrikonoxxu illi jekk jiena se nkun salvat mhux bil-ħila tiegħi hija bil-medjazzjoni ta' Kristu.
Ġwanni fir-Revelazzjoni jgħid il dak li ħabna, jew ħajja dak li jħobbna, u ħallna minn dnubietna b'demm u għamilna saltna. Saċerdoti għal Alla u missieru lilu tkun il-glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġifieri mhijiex l-idea ta' xi awtur wieħed fil-Bibbja. Il-kol kemm huma, il-kol kemm qegħdin jipparteċipaw biex juruna, biex jgħalmuna illi fl-aħħar mill-aħħar kollox sew fil-ħolqien, fil-providenza u issa fil-fidwa wkoll. Kollox hu għal glorja ta' Alla Trinità. Aħna salvati bil-fidu vera. Salvati billi morna għand il-mulej bidejna vojta, ma prezentajni lu xejn ħlief li naqbdu ma' salib. Ma jkun għatli niftaħar ħlief bis-salib ta' Siġa Ġesu Kristu. Il-salvazzjoni tagħna saret realtà meta aħna għarafna li huwa Kristu li għalaħjena salvazzjoni. U tajjenna. U allura meta issa Alla sawwarna fi ħlejja ġodda, issa għandna kapaċitajiet ġodda. Issa kapaċi nobduh il-Alla. Issa kapaċi nirrispondu għal manifestazzjoni tal-glorja tiegħu. Meta Ġesu kien f'Betanja biex jikkonsla lil Marija u Marta minħabba t-telfa ta' huwam Lazzaru. Ovvjament tistgħu timmaġinaw ma kienitx sitwazzjoni feliċi. Dmuħ, vistu, niket. U Ġesu f'punt minnhom lil waħda mill-aħwa jgħidilha ma tlikx illi jekk temmen tara l-glorja ta' Alla. Hawnhekk għandna prinċipju bażiku. Trid tirrispondi għall-glorja ta' Alla, tittemmen. Aħna nemmnu. Bdejna naraw il-glorja ta' Alla, ma tlikx li jekk inti temmen tara l-glorja ta' Alla, u Ġesu urija l-glorja ta' Alla billi qajjem il-Lazzaru mill-mewt. U ddikjara minuta bil-ħajja, jienu għal minu l-ħajja, mi jemmen fija volja jmut jerġa' jgħix. U mi jgħix u mi jemmen fija ma jmut qatt. Il-glorja ta' Alla illi ċertament l-anġli fis-smewiet ma l-anġli jagħmlu ir-rida ta' Alla kontinwament u bil-ferħa u fil-pront u mingħajr inkejja. L-anġli jaraw għall-glorja ta' Alla. Iżajja jara dil-viżjoni ta' Alla fis-sema u s-serafini u l-anġli jgħidu wieħed il-ieħor jgħidu qaddis. U għall-mulej tal-eżerċiti l-art kollha hija mimlija bil-glorja tiegħek jgħidulu. L-art kollha hija tara l-glorja ta' Alla kull fejn tmur, kull fejn tkun, ma' min tkun, hija tara madwarek. Jekk ma narawx il-glorja ta' Alla, jew jekk ma nixtiequx għall-inqas, irridu nkunu nixtiequ li naraw għall-glorja ta' Alla. Issa Alla tagħna d-don tal-fidi, kapaċi nibdew nirrispondu għal din l-esibizzjoni sabiħa ta' Alla. L-art kollha hija mimlija bil-glorja tiegħek. Nitolbuh Alla biex jibda jurjiena din il-glorja tiegħu. Kif jurjiena? Fit-taqdis tagħna. Illi Alla issa kapaċi jittrasformana, kapaċi jibdilna, kapaċi isawwarna biex niġu nixbħu aktar u aktar il-karattru ta' Sidna Ġesu Kristu. Ebda persuna mexet ħajja sabiħa u perfetta bħalma mex Sidna Ġesu Kristu. Alla se jagħmilna biex aħna nkunu familja kbira tiegħu ħafna aħwa b'Ġesu nnifsu l-kbir fost ħafna aħwa. U allura dan il-programm tal-Alla jkompli fis-sens li Alla qiegħed taqaddisna u qiegħed tagħtina ċerta kapaċità. Illi nafu b'din il-kapaċità Pawlu fl-Efesin jgħid issa dak li kapaċi jagħmel wis aktar milli aħna nissupplikaw jew nimmaġinaw skont is-seta tiegħu li taħdem fina, lilu tkun il-glorja fil-Knisja u fi Kristu Ġesu matul il-ġenerazzjonijiet kollha, matul is-sekli. Għanna t-satanna d-nejxa fil-seklu 21 issa. Imma Alla ilu juri l-glorja tiegħu mill-passat u fil-futur se jkompli jurija. Alla issa tagħna ċerta qawwa qiegħed jaħdem fina bil-qawwa biex inħadmu s-salvazzjoni tagħna bil-biża' u trejt b'sens ta' responsabilità. Ma naħduwiex b'mod leġġer bħalli kieku mhux xejn. Sabiex il-glorja tiegħu tibda tidher fina. Palma deret Mose wara li qatta 40 jum mal-mulej fuq il-muntanja Sinaj.
U taħla 10 komandament u niżel. U n-nies beżaw minnu għax wiċċu kien qed jiddi. Kien qed jiddi. Ma se m'għandunax. Imma fil-komunjoni tagħna mal-Alla meta aħna noqorbu li Alla jittrasformana. U Pawlu dak li jgħid issa bl-Ispiritu Santu li għammar fina, Alla qiegħed jibdilna minn glorja għal glorja. It-taqdis tiegħu fina. Huwa denju li ħana nitolbu sabiex din il-glorja tal-Alla tibqa' tkun multiplikata, murija, aktar u aktar, issir aktar evidenti. Pawlu talab għal Filippin, per eżempju, għalihom jiena nitlob dan illi mħabbitkom tiżdied aktar u aktar f'tarif sħiħ. U kull discerniment li tkun kapaċi tarfu t-tajb mill-ħażin. Li intom tapprovaw l-aħjar ħwejjeġ sabiex tkunu sinċiri u bla offiża sal-jum ta' Kristu, mimlijin bil-frott tal-ġustizzja, mhux li tagħmel xi frott tal-awlien. Miżerja ta' frott, ma mimlijin kornukopja ta' frott illi jkun għal glorja u t-tifħir ta' Alla. Hija xi ħaġa tremenda, kull darba għat tifħir u għal glorja ta' Alla. Ġesu f'waħda mill-pritki tiegħu qal ħallu l-opri tajba tagħkom jidru quddiem il-bnedmin. Ħallu d-daw tagħkom jidru quddiem il-bnedmin biex huma jaraw l-opri tajba tagħkom mhux jiġri mbagħad. Jigglorifikaw il-Alla illu fismawit. In-nies tibda taraf illi t-tali Kristjan kif qed iġib ruħu, illi qed jaħfer, illi qed tkun manswed, ġwejjed, ħelu, jaf jitkellem, kapaċi jgħin. Din mhix fil-bniedem, mhix ħaġa naturali fil-bniedem. Meta l-bniedem jaraf fl-abbundanza fina, mbagħad jgħid me Alla huwa operattiv fih. Alla qed jaħdem fih. U l-bniedem jagħti glorja lill-Alla. U jiena perswas li jekk irridu nevanġelizzaw, jekk ma jkunx hemm dal-backing konkret illi Alla qiegħed jimmanifesta l-glorja tiegħu fina. Biex jgħidilna ikbru fil-grazzja u fit-tarif ta' Sidna Ġesu Kristu. Lilu tkun il-glorja kemm issa għal dejjem. Għalfejn għandin ikber, għalfejn għandin matur, għalfejn għandin għaddil qudiem biex Sidna Ġesu Kristu ikun magnifikat, ikun glorifikat, ikollu fama tajba. Il-juta bil-ħaq, verament, realment huwa salvatur. Mhux biss li jaħfer id-dnub, imma li jeħilsek mill-vizzju tad-dnub. Jeħilsek mill-ħakma tiegħu. F'dak is-sens, Sidna Ġesu Kristu jieħu l-glorja. Ġesu jridna li aħna ngħixu kif aħna issa nagħmlu. Ngħixu fi gruppi, familji żgħar bħal din l-Knisja. U apparti l-ħajja domestika u l-ħajja tagħna fuq il-post tax-xogħol, dinja wkoll il-ħajja ekklesjali, il-ħajja ta' komunità ta' nies illi jemmnu bħalna u għandhom l-istess stil, l-istess skop, l-istess missjoni f'ħajjithom. Il-Bibja tenfasizza ħafna kif se nġibu ruħna flimkien. Kif se nġibu ruħna flimkien. Rumani 15 jgħidilna Alla li jagħtikom il-perseveranza u l-inkoraġġiment. Jagħtikom li taqblu f'armonija ma' xulxin. U importanti meta qegħdin ngħixu flimkien, mhux kulħadd għandu l-idea tiegħu, le imma nafu li Alla kellimna u aħna jeħtieġ nkunu ubidjenti għal dik il-kelma. U allura hemmhekk se naqblu f'armonija ma' xulxin skont Kristu Ġesu sabiex għalenija u b'fom wieħed tigglorifikaw il-Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. U jkompli jgħid li Ġesu sar bniedem biex iwettaq jew jikkonferma l-pattijiet li Alla għamel ma' Abraham, Iżak, Ġakob u l-bqija. Imma wkoll biex aħna l-ġentili nigglorifikaw lill-Alla għall-ħniena tiegħu. Meta jien qiegħed imsieħeb fil-Knisja, qiegħed ngħid li Alla mhux qed jagħmel dax-xogħol għalija biss. Huwa xogħol grandjuż. Sant'Agustin sejjaħ din it-tip ta' glorja illi Alla jimmanifesta l-preżenza tiegħu kif qal Ġesu fejn tnejn jew tlieta mhumiex ġbun fissi hemm jien qiegħed fosthom. Alla juri l-glorja tiegħu lilna. Sant'Agustin jgħid li din hija klara notizja cum laude. Cum laude ġi smajtuha fil-xi degree tal-università. Klara notizja cum laude, ċelebrità brillanti bit-tifħir. Dik hija l-glorja ta' Alla. Alla dak li qiegħed jistenna minn issa.
u li aħna li huwa l-unur tagħna li nagħtuh. Illi ngħidu kemm huwa Alla ċelebri, kemm huwa Alla illustri, kemm huwa Alla ta' fama tajba bit-tifħir tagħna. Ir-rispons xieraq tagħna. Kif semmejna dolodu wkoll il-fatt illi jeħtieġ nkunu grati għal dak li nirċievu minn Alla. Mhux nirċievu bħalma għamlu dawk id-disa' mġidma kienu 10. Tajjeb, Ġesu fejqhom il-koll u telqu ferħanin. Wieħed minnhom xejn induna li hu imfejjaq raġa' ġie lura. U rat ħajr il-Kristu. U Ġesu qallu ewwilla mhux l-10 kienu purifikati, id-disa' l-oħra fejn huma? Id-disa' l-oħra fejn huma? Ara ma nstabux nkunu xwieħed minn dak id-disa'. Illi nirċievu mingħajr ma aħna nwieġbu għal din it-turija tal-ħnina tal-Alla. Ma nstab ħadd biex jirritorna ħalli jagħti glorja lill-Alla li fdal frustier kien Samaritan. L-uniku wieħed illi risponda u Ġesu qal il-fatt li ġi lura biex jirringrazzjani qed jagħti glorja lill-Alla. Qed jaraf li l-barka li rċevija minant Alla. Iva, nifirħu meta aħna nirċievu barkiet minant Alla ta' fejqan, ta' ġid, meta l-affarijiet jiġuna kif nixtiequhom, kollha kemm aħna nifirħu. Imma nistgħu nagħtu glorja lill-Alla wkoll fl-avvenimenti negattivi li jiġrulna fil-mart tagħna, anke fil-vistu tagħna, anke fid-diżappunti tagħna, anke meta l-affarijiet jiġu l-kontra kif ippjanajnihom aħna. Fl-avvenimenti negattivi Alla wkoll jieħu glorja. Isimgħuha. Marta u Marija ħanna ġu lura l-istorja tal-Lażaru. Tajjeb? Huwa marit u dejjem sejjer lura u wasal biex imut. Bagħtu għal Ġesu qalulu ja Sid, dak li inti tħobb jinsab marit. Imma malli semgħek Ġesu qal dil-marda mhix għall-mewt. Iżda l-glorja tal-Alla sabiex bija jkun glorifikat bin Alla. Vera? Ġifi Alla kapaċi jdaħħalna f'dawn il-mart u diżappunti u affarijiet li nixtiequ li kieku aħjar minn għajrhom milli bihom. Ejjew nifhmu darba l dejjem. Illi Alla kapaċi jibgħathom biex hu jkun magnifikat. Jekk kif infatti ġara Ġesu qajmu l-mewt, imma ħafna minn nies ukoll fejjaqhom bħalma għamel da Samaritan. U jekk ma jfejjaqniex, jekk nimirdu u nibqgħu b'din il-marda kronika, allora kif ħan nirrispondu aħna? Alla xorta waħda jirċievi glorja. Għaliex għax meta inti tirċievi mingħand Alla dak li bagħtlek bħalma għamel Ġobb. Eri ġejt f'din id-dinja, eri x'nintu u eri se nerġa' mmur. Il-mulej tani, mulej ħadi nkun imbierek dejjem isem il-mulej. Ġobb stabar. Ġabu jgħidilna intom smajtu bil-paċenza ta' Ġobb. Il-fatt li huwa aċċetta mingħand Alla kien ta' glorja wkoll l-Alla. Għax Ġobb għarfu bħala is-sovran fuq, is-sultan sovran li jagħmel bina li jrid u li jogħġbu. Il-meravilja din, il-kull ma jagħmel bina Alla huwa tajjeb. U għal-ġid tagħna aħna nemmnu li kollox jaħdem għal-ġid ta' dawk li jħobbu. Kollox, semmili, tista' tagħmel lista twila kemm trid, kollox. Negattiv, pożittiv, ikraħ sabiħ. Kollox jaħdem għal-ġid ta' dawk li jħobbu l-Alla. Għax Alla jrid jimmanifesta l-glorja tiegħu fina. Jekk aħna nagħtu lotjiet tagħna għall-karità, nagħmlu ġabriet biex ngħinu dak li jkun. Pawlu għamilha ċara fit-tieni Korintin 8:19. Illi din il-ġabra hija amministrata minna għal glorja tal-mulej innifsu. Kull darba. Kull ma nagħmlu għandna nagħmluh konxjament. Għandna nħarġu li nfusna illi nagħmluh għal glorja ta' Alla Trinità. Għandna prinċipju sabiħ fl-ewwel Korintin 10:31. Kull ma tagħmlu, sew jekk tiklu jew tixorbu jew kwalunkwe ħaġa oħra li tagħmlu, għamlu għal glorja ta' Alla. U frattant, issib Kristjani jbarqmu, igemgmu, jeqirdu, jipprotestaw, jilmentaw, min kollox jagħmlu ħlief illi l-ħaġa jagħmlu għal glorja ta' Alla.
Hemm triq twila qudiemna illi bdejnija vera bdejnija imma sepp jiena jeħtieġ illi naqbdu niġru fija. Għax hija triq twila fejn aktar ma tiġri fija, aktar tara r-realtà kif inhi. Illi l-art kollha hija mimlija bil-glorja ta' Alla. Alla li sejrilna, Alla qed għaddisna u isimgħu din Alla kapaċi u infatti iżhomna fit-triq tal-fidi sal-aħħar. Sal-aħħar. Għax Alla ma jiddejjax, Alla ma jiġbax, Alla ma jaqtax jiesu mill-istinazzjoni tagħna, mid-ġufija tagħna. Dak li nsejħu l-perseveranza tal-qaddisin ġifieri dawk kollha imweldin mill-ġdid, dawk kollha verament konvertiti, Alla jwassalhom biex jiksbu il-wirt etern tagħhom. Pawlu jgħidha ċar tont. Għalkemm kien fil-ħabs u minsi minn kulħadd li fluqa u xi ftit oħra. Ma kienx bniedem popolari dak iż-żmien, kważi biex imut. Ma Pawlu kellu l-kuraġġ jikteb. U kellu s-sinċerità jikteb ukoll. Is-sit se jeħlisni minn kull azzjoni ħażina u jsalvani għas-saltna tas-smewwiet tiegħu. Lilu tkun il-glorja għal dejjem ta' dejjem. Pawlu ħadem stinka bata minn kollox għamel. L-esperjenzi varjati tiegħu sa xjuħitu, sa kemm ħal martirju u l-mija tiegħu glorja lill-Alla, mhux lilu nnifsu, lill-Alla. Ġuda fl-ittra qasira tiegħu wara li jafżanu jiftilna għajnejna kontra l-perikli li hemm ta' apostasija, ta' għallima foloz, l-azzard spirituali li huwa mifrux madwarna. Alla kapaċi jżomna id-dossoloġija tiegħu, t-tifħir tiegħu fit-tmiem tal-ittra. Huwa xi ħaġa li jeċċitalek il-qalbek. Il-dak li kapaċi jassiskom milli totru. Alla mhux ħallina li naqgħu u nibqgħu maqqajn. Li naqgħu bħal m'għamel Pietru imma Alla jqajjimna. Ġesu qallu l-Pietru, jiena tlabt għalik. Tlabt għalik, ix-xitan ħajar bil-kemma, jien tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tonqos. Alla kapaċi jassiskom li totru u jippreżentakom bla difett fil-preżenza glorjuża tiegħu b'eżultanza. Fer kbir ġifieri. Lill-uniku Alla Salvatur tagħna permezz ta' Ġesu Kristu tkun il-glorja, il-majestà, il-qawwa u l-awtorità qabel kull żmien issa u għal dejjem. Ġuda jrid jgħidilna isma' wessaw il-perspettiva tagħkom. Tibqax tirraġuna jien salvat u ma importani ma ħadd iżjed bħalli kieku Alla u int biss. Ġuda jgħid minn qabel kull żmien issa u għal dejjem. Dan huwa l-għan ta' kull esistenza. L-iskop ta' kull realtà. Għalfejn teżisti biex tagħti glorja lill-Alla u tagħtih il-glorja meta tasal il-ġenna u tgħid wow kemm hu kbir Alla. Għax żgur ma ħaqniex nkun hawnhekk. Żgur ma ħaqniex. Imma tagħti l-krettu lill-ħaruf li bid-demm tiegħu fdina bl-ispirtu tiegħu iżhomna. Il-lod, it-tifħir li jingħata fil-ġenna matul l-eternità kollha. Rajni jihda lodu. B'xiex huma okkupati l-abitanti tal-ġenna. B'xiex se huma anġli u bnedmin. B'xiex huma okkupati. Imbagħad ħarist u rajt leħen ta' ħafna anġli madwar it-tron u ħlejja ħajjin u l-anzjani. L-anzjani huma simboliċi tal-Knisja. L-għad tagħhom kien miljardi ta' miljardi, ġifieri innumerabbli, ma jingħaddux. Elufijiet kontra elufijiet. Bleħenol qalu denju għal-ħaruf. Għaruk l-ammirazzjoni tagħhom, l-attenzjoni tagħhom huma assorbiti fil-qima tal-Alla. Dak huwa l-pjaċir tagħna, forsi bħalissa ma nifhmuhiex, forsi bħalissa nara forsi daqsxejn boring illi jimmu lil għalhekk aħna maħluqin. Jiena ħlaqtkom għall-glorja tiegħi.
داني والحروف المقطوع بيش يرċievi الستا والآنا والعرف والصحة والنور والجلوريا والبركة. تزبق سير. Imbagħad smajt kull kreatura li fis-sema u fl-art u taħt l-art u fuq il-baħar u kull ma fihom jgħidu lil dak bil-qiegħda fuq tron u l-ħaruf ikun it-tifħir u l-nur u l-glorja u l-potenza għal dejjem ta' dejjem. L-hemmhekk mexxin l-aħwa. Ma nafx tinsab eċitat illi Alla daħlek f'din il-vija. Il-għax jekk qalbek hija birrek, jekk bħalli kieku u iwa dik as-soltu. Ma nafx jiena, ma nafx. Forsi maħniex nirrispondu tajjeb għal-Vanġelu. Kull minna għandu kumpass, tafx il-kumpass. Tkun fejn tkun, toħroġ għal-kumpass mill-bot, u l-vleġġa fejn tmur, turik lejn it-tramuntana. Dejjem, dejjem. Il-mitlufa ma għandhomx kumpass, għandhom kumpass miksur. Miksur, il-vleġġa maqluwa ma jaħdibx. Aħna natana dal-kumpass. U jekk toħorġu tal-kumpass u taqraħ, il-vleġġa dejjem turik l-tramuntana, dejjem, bla falliment. Ħallija taħdem kif suppost u turik l-tramuntana. Imminti forsi il-tramuntana ila hemmhekk u inti darek l-tramuntana. Mela xi tagħmel? Dur l-tramuntana. Idħol fid-direzzjoni tajba u imxi fid-direzzjoni tajba. U Alla jibda pażerni ta' filgħodu. Forsi minn bil-kem tara tibda tara kif ta' bilħaq. L-għan ta' kull eżistenza. U biex aħna nigglorifikaw l-Alla. Nigglorifikawh individwalment, korporalment, il-kol flimkien. Imma jasal jum illi universalment Alla jkun rikonoxxut, meqjum u glorifikat kif għandu jkun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.